Ftit qabel ma jiġi preżentat il-budget għas-sena d-dieħla, il-Prim Ministru Joseph Muscat qed jipprova jnessi lin-nies l-ammont ta' taxxi u piżijiet li ta' kull sena jitfa' fuq il-Maltin u l-Awċin iżda li ma jħabbarx fil-budget innifsu. U mhux talli ma ammettix jew skuża ruħu talli tenna li fi żmien il-gvern tiegħu qatt ma ġara hekk. Aħna ma nżidu t-taxxi. Qatt ma żidtu ġifieri. Iżda l-verità hi totalment differenti minn dik li qed jipprova jinħeba warajha Muscat. Fil-qari tal-budget għal din is-sena fit-22 Ottubru li għadda, il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna kien qal li għat-tieni sena konsekuttiva mhux se jintroduċi l-ebda taxxa ġdida. Il-weda tiegħu li jnaqqas il-pis tat-taxxi fuq il-familji Maltin u Awċin se jżomma tant li għal dan il-budget għat-tieni sena konsekuttiva mhux se jintroduċi l-ebda taxxa ġdida. Kantalina li kien reġa' repeti għal Prim Ministru Joseph Muscat ftit tal-minuti wara fil-konferenza tal-aħbarijiet li kien indirizza barra Kastilja. Gburi li mmexxi gvern illi għat-tieni darba konsekuttiva fl-istorja tal-pajjiż qiegħed jiġi hawnhekk quddiem il-poplu mhux biex jgħid il-poplu x'ħajħodlu ma biex ngħidu lill-familji u n-negozji x'ħantuhom. Bdew għaddejjin il-ġimgħat minn wara dawk il-wedijiet u l-poplu beda jsib ma' wiċċu qatt ta' piżijiet li ddaħlu fin matul is-sena. B'ħażieda qawwija ta' 5 ċenteżmi fil-prezz tal-petrol u d-diesel, it-tariffi fis-servizzi tal-funerali, it-tariffa fir-rimi tat-terapien, żieda fil-prezzijiet ta' pilloli u prodotti mediċinali, żiediet qawwija fil-prezzijiet tal-ikel u piżijiet oħrajn bħal żieda fil-prezzijiet tal-gass, tal-posta, tal-ħalib u tal-ġobon. Ma dawn il-kirjiet u l-prezzijiet tal-proprjetà li komplew jisplodu l-fuq. Fid-dawl ta' dawn il-fatti staqsejna lill-Prim Ministru jekk hux lest iserraħ ras il-poplu li żieda fl-għoli tal-ħajja li se titħabbar it-tnejn li ġej u se tkun qed tinkorpora dawn iż-żiediet. Iżda minflok Muscat inħeba wara l-imsieħba soċjali. Għandek il-kalkolu tal-kola li huwa immaneġġjat permezz ta' kalkolu li jsir biftehim mal-unions u ma' min jħaddem. Inti stenna nhar it-tnejn u tara. Sa dan it-tant mistoqsim il-medja jekk tkellimx ma' Chief of Staff tiegħu Keith Schembri dwar id-draft business plans li hu stess qal li għandu ma' 17 Black, il-Prim Ministru ħarab billi qal li dak li kellu jgħid qalu fil-jiem li għaddew. Dan minkejja li Keith Schembri, persuna qrib ħafna ta' Muscat, ammetta fi stqarrija uffiċjali li kellu dan il-pjan kummerċjali ma' 17 Black. Mhux ħanikkummenta aktar l-mistoqsijiet kollha li kelli nwieġeb u ġibthom m'għandix iktar xi nżid.